Il-Pulizija għandha bażi legali li titlob lil kumpaniji tat-telefonija sabiex jaddula ir-records tat-telefonati. Il-Pulizija tista' tagħmel dan skont il-kodiċi kriminali kif ukoll skont avviż legali. Fl-aħħar sigħat il-Partit Nazzjonalista b'mod partikolari permezz tal-kelliem tal-Intern Jason Azzopardi qed jisħaq illi id-dikjarazzjonijiet li jagħmel il-Kummissarju tal-Pulizija Peter Paul Zammit fuq programm televiżiv iqajmu iktar mistoqsijiet. Fuq dan il-programm, il-Kummissarju qal illi hemm ir-records tat-telefonati illi saru li jikkonfermaw illi kien Daryl Luke Borge, iż-żagħżugħ illi trassa l-qorti bi żball brabta ma' ħowda f'Birkirkara li għamel kuntatt mal-Ministeru tal-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali u mhux kif qed jingħad illi sar bil-kontra. Iżda l-Pulizija tista' bil-liġi titlob ir-records tat-telefonati. Dawk illi jintalbu dwar il-każ ta' Daryl Luke Borge huma il-logs tan-numri ta' min ċempel lil min u mhux x'intqal fit-telefonati. Ma' News l-Ispettur Sandro Camilleri jispjega xi tgħid il-liġi. Il-Pulizija għandha l-mezzi kif tista' titlob lis-service providers f'Malta il-call profiles tat-telefonati. Importanti ngħid ukoll li nagħmlu aħna għandna bażi legali biex nagħmluha, il-Pulizija għandha sija l-artiklu 355 tal-Kodiċi Kriminali u sija l-avviż legali 198/2008 illi tuha s-saħħa li titlob lis-service provider dik l-informazzjoni. News huwa informati li ir-records tat-telefonati li saru bejn Daryl Luke Borge u l-Ministeru tal-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali saru wara permess illi intalab mill-Kummissarju tal-Protezzjoni tad-Data. News huwa informat ukoll illi minn barra l-liġijiet lokali hemm ukoll direttiva tal-Unjoni Ewropea li tgħid ċaru tont illi l-Pulizija u l-Forzi tas-Sigurtà ta' Malta jistgħu jkollhom aċċess għar-records. Dan ixejjen għal kollox id-dikjarazzjoni ta' Jason Azzopardi li jekk il-Pulizija għandhom ir-records ta' telefonati illi saru jitfgħu dubju dwar il-ħidma tal-Kummissarju tal-Pulizija nnifsu. Intant News huwa informati li l-Bord tal-Pulizija se jerġa' jiltaqa' nhar it-tnejn sabiex ikompli jisma' fuq il-każ ta' Daryl Luke Borge. Mhux qed ikun eskluż li jittella jixed mill-ġdid l-Ispettur Elton Taljana wara dak żvelat fl-aħħar jiem li fid-depo tal-Pulizija fil-Furjana hemm stqarrijiet li juru bl-aktar mod ċar kif Taljana allegatament fil-passat kien involut f'żewġ każijiet kriminali. Iż-żewġ każijiet li l-Pulizija għandha stqarrijiet dwarhom tal-istess Spettur tal-Pulizija jikkonċernaw il-każ tal-ħruq tal-bieb tad-dar ta' l-editur maniġerjali tal-Malta Today Xavier Balzan fis-sena 2007 u investigazzjoni interna tal-Pulizija dwar allegazzjoni ta' assoċjazzjoni ma' kriminali. Dan minkejja illi l-istess Spettur Taljana qal li huwa qatt ma ġie interrogat dwar xi każ. L-Ispettur Elton Taljana kien intgħażel bħala uffiċjal tas-sigurtà tal-eks Ministru Tonio Borge wara li kien ilu biss sentejn fil-Korp tal-Pulizija. Huwa dam uffiċjal tas-sigurtà għal 7 snin sħaħ meta Tonio Borge kien Ministru inkarigat mill-Pulizija. Madankollu Tonio Borge qal li huwa qatt ma ġie informati li xi membru tas-servizz milli kellu kien qed jiġi investigat. Saħaq li ir-responsabilità fejn ikunu assenjati il-Pulizija u min jingħata promozzjoni hija tal-Kummissarju tal-Pulizija li fi żmienu kien John Rizzo.